deputati tal-Partit Nazzjonalista infexxew jattakkaw lil min ifaħħar lil Malta. Fil-waqt li l-membri parlamentari Ewropej Nazzjonalisti jinsabu medija jattakkaw lil Malta fi Brussellu Strasburgu, sħabhom f'Malta marru l-Parlament jattakkaw lill-Aġenziji tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu għax qed jagħtu l-aqwa marka lil Malta. Min qal li dawn ma jiswew xejn u min qal li dawn ifaħru lil Malta għax imħallsa. Spikka fost oħrajn id-deputat Edwin Vassallo li għamel sija sħiħa jikkritika l-ekonomija Maltija. Nafu li għandna ekonomija li qed tikber imma mhix sostenibbli. Mija u kompla l-wib tal-grupp parlamentari nazzjonalista Robert Kutajjar. Il-credit ratings il-bieraħ reġgħu tawna lej u lej plus ma jiswa xejn. Inkunu qed nitqgħu bin-nies. Id-deputat Jason Azzopardi kien diġà kiteb li l-credit ratings ifaħruna xi tħallsu. U fuq l-istess linja tkellem Edwin Vassallo. L-aġenziji li jħallas il-gvern biex jiġu jagħtuna ratings, mhux li inti tħallas il-flus biex jiġu hawnhekk. Min jagħtik iċ-ċertifikat ta' kemm l-ekonomija sejra tajba u tieqaf hemm. L-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu huma punta referenza l-investituri madwar id-dinja meta jkunu qed ifittxu fejn imorru bl-operat tagħhom. Huma mibnija fuq esperti indipendenti u ma jiddejqu xejn ikunu ibsin inkluż ma' pajjiżi kbar. Mill-bidla fil-gvern ir-rapporti dwar pajjiżna tiebu għal darba wara l-oħra, xi ħaġa li mhux tinżel tajjeb mal-esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.